175 ħaddiem se jgawdu minn kundizzjonijiet tax-xogħol aqwa wara li ġie ffirmat ftehim kollettiv għall-klassi agrikola mal-Union ħaddiema Moqdin. Dan il-ftehim kollettiv apparti li żied b'mod sostanzjali l-pagi tal-ħaddiema konċernati ħoloq ukoll klassi ġdida ta' ħaddiema. Aktar dwar dan tkellmet is-Segretarju Permanenti fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Dr. Joyce Cassar. Waħda mill-affarijiet li l-Industrial Relations Unit fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru dejjem jipprova jagħmel jara li jkun hemm ta' karriera għal professjonisti kif ukoll għal nies oħra u allura dejjem naraw li navalwaw kemm il-kwalifiċi kif ukoll anke l-esperjenza biex tipprogress iktar malajr. F'dan il-każ ukoll inħoloq gra ġdid biex min m'għandux il-kwalifika ikun jista' jidħol fi grad inqas imma matul iż-żmien intuh l-opportunità li jikber u jista' jibqa' tiela fil-livelli l-gradi kollha ta' din il-klassi wkoll. Mario Saccoli, direttur fih dan il-UHM, innota s-sens ta' rispett bejn il-partijiet li wasal biex dan il-ftehim intlaħaq mingħajr il-ħtieġa ta' xi tilwim industrijali. Kien proċess ngħidulu smooth, jiġifieri bla ebda tilwim industrijali xejn. Sar għax kien hemm irrieda miż-żewġ naħat, jiġifieri bħalma taċċenna anke fid-diskors tiegħi mhux ħaġa li għax it-talbit tagħna kollha ġew maqbula imma x'kien hemm diskussjoni matura, kienu kun hemm momenti konna divergenzi bħal kwalunkwe negozjati, imma kien proċess li lħaqna ftehim bla dak li nirreferu għalihom bla ntoppi ta' xejn. Il-Ministru responsabbli mill-qasam Anton Refolo star kif dan il-ftehim se jkun jagħti jieħu l-istess qasam għal-livell li jmiss. Dan huwa pass storiku għalina bħala settur għaliex huwa pass li qegħdin nimlew f'vojt li kien ilu jeħtieġ li jintela. Huwa qabża ta' kwalità fejn aħna qegħdin nieħdu settur li kien marbut ma' tradizzjoni tal-passat għal pedamenti iktar sodi.